Il-ġemma filgħodu Simon Busuttil għamel żjara fil-ħwienet tal-Ħamrun. Fit-tmiem l-attività, One News staqsal il-Viċi Kap Nazzjonalista dwar il-każ tar-rigal lill Ministru Tonio Fenech ingħata minn George Farrugia, il-persuna li ngħatat proklama b'rabta mal-iskandlu taż-żejt. One News staqsal il-Viċi Kap Nazzjonalista jekk dwar dan il-każ jemmilx lil Tonio Fenech jew lil George Farrugia. B'ton ta' staġib Busuttil staqsa jekk Farrugia jistax jitwemmen waqt li ddikjara li huwa jemmen lill-Ministru Fenech. Għandna żewġ verżjonijiet fuq il-kwistjoni tar-rigal li ngħata Tonio Fenech. Tonio Fenech qed jgħid illi ma netax dan ir-rigal, George Farrugia ħareġ mod pubbliku li qed jgħid illi ta' dan ir-rigal il-Ministru Tonio Fenech. Inti l-min minnhom temmen? Inti ser temmen il-George Farrugia minn flok lil Tonio Fenech, jiena ngħidlek illi bla dubju ta' xejn nemmen lil Tonio Fenech. Fuq il-bażi ta' din it-tweġiba, One News staqsa lil Simon Busuttil x'ser jiġri issa mill-proklama. X'għandu jiġri mill-proklama allura jekk inti qed tgħid illi George Farrugia qiegħed jikdeb? Il-proklama qiegħda taħt ċertu kundizzjonijiet kif inti taf. Jgħid il-verità kollha fuq il-każ. Tini ċans iwieġbek. Jekk il-kundizzjonijiet ma jiġux rispettati, allura l-Kabinett meta adotta il-proklama għamilha ċara li din tista' tiġi rtirata jekk il-kundizzjonijiet ma jiġux rispettati. One News talab ukoll li l-Viċi Kap Nazzjonalista jiddikjara li l-ebda Ministru ma rċieva rigali mingħand George Farrugia. Busuttil iżda ma tax din l-assigurazzjoni u minflok bat lil One News jagħmel din il-mistoqsija lill-Ministri kollha. Ma nkunx naf sewwa jekk xi ħadd ħax rigal, naħseb l-importanti li tistaqsi lilhom. One News staqsa wkoll lil Simon Busuttil jekk il-Partit Nazzjonalista għandux provi fil-pussess tiegħu li jimplikaw f'xi atti ta' korruzzjoni li 3 persuni li l-Ministru Tonio Fenech semma il-ħamis filgħaxija waqt konferenza tal-aħbarijiet. B'mod mill-iktar stramp iżda Simon Busuttil beda jistaqsi lil One News min huma dawn it-3 persuni għaliex ma kienx jaf dwar xiex kon qegħdin nistaqsu. It-3 persuni li l-bieraħ semmejtu fil-press conference tagħkom, għandkom provi li għamlu xi ħaġa li relatata ma' korruzzjoni jew li ħadu xi commissions? Xi 3 persuni? 3 persuni li semmejtu l-bieraħ, ġifieri taf min huma 3 persuni għax press conference kienet tal-Partit Nazzjonalista. Ma nafx għal xi Meta mbagħad Busuttil der illi fehem il-mistoqsija ta' One News, ħarab bl-iktar mod evidenti milli jagħti tweġiba. Għandek provi ta' korruzzjoni iva jew le? Grazzi. Għandek provi ta' korruzzjoni iva jew le?